Illejla f'dal mument importanti fl-istorja ta' pajjiżna għandi il-privileġġ u għandi il-pjaċir li nistieden biex jindirizzakom illejla fuq il-fosos tal-Furjana lil Edi Fenek Adami, missier Malta Ewropea. Edi Fenek Adami. Houthi, Maltin u Għawċin. Aċċettajt l-istedina li għamilli il-Prim Ministru Lawrence Gonzi biex illum niġi għal ftit minuti hawn magħkom. Aċċettajt għax irrid għal darb'oħra nirringrazzjakom lilkom il-koll tanżażaħ u oħrajn anzjani bħali li kelli ix-xorti li nibda nkellimhom fisem il-Partit Nazzjonalista xi 52 sena ilu. Niftakar l-ewwel corner meeting li indirizzajt fi Pjazza San Franġisk bil-Kirkara. U kellna n-nies għax kellna forsi mal-mitruħ. U issa niġu għaw u naraw dil-folla tan kbira. Naraw kif irnexxielna nipperswadu lill-poplu tagħna kollu li l-Partit Nazzjonalista kien għadu u se jibqa' il-partit li kapaċi jmexxi lil dan il-pajjiż minn rebħa għall-oħra. ħamsin sena li għalija għaddew bħall-aħħat werqa. Għax dak il-50 sena kienu 50 sena ta' attività li ma taqtax tal-Partit Nazzjonalista. Konna nafu fejn irridu mmorru, konna nemnu f'pajjiżna, konna nemnu li pajjiżna seta' jagħmel suċċess għalina għal uliedna. U llum sodisfatti li dik il-ħolma tagħna qegħdin narawha realtà. Aċċettajt li niġi hawn illejla biex pubblikament ngħid grazzi lill-Prim Ministru Lawrence Gonzi b'mod partikolari għal 5 snin li għaddew li wettaq qawwa kbira minkejja d-diffikultajiet kbar li kellu ilaqqa wiċċu magħhom u rnexxielu jirbaħhom. Nirringrazzjah għal dawn l-10 snin kważi li issa ilu jmexxi l-partit
minn mindu jien tlabtu biex hu isir minn floki il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Bibtijaj nista' nitkellem fuq 50 sena, imma rrid nitkellem fuq illum u m'għandix dubju li bil-gwida ta' Lawrence Gonzi u sħabu pajjiżna għandu qudiemu futur fis-sod. Bibtijaj, faċli għalija li nħares lura, però kontinwament niftakar illi s-suċċess li ksibna għal pajjiżna kien dovut. L-ewwel net għax il-partit tagħna kien dejjem partit li żamm sod mal-prinċipji tiegħu. Qatt ma konna lesti li nagħmlu l-kompromessi biex nirbħu l-voti, imma emminna f'pajjiżna, emminna dejjem li s-sewwa jirbaħ żgur, emminna dejjem. Emminna dejjem li m'għandna nagħmlu qatt kompromessi mal-prinċipji li huma fil-fondament il-qofol tal-Partit Nazzjonalista. Irridni aħna nagħti twemmin minant dawk ta' qabilna. Insemmi lil George Borch Olivier, insemmi lil Nerek Bizzi, insemmi lil tant nies prominenti fil-partit li għamlu tanġit għal pajjiżna. Bibtijaj edinaw lejliet elezzjoni ġenerali. Folla kbira immensa li hawn qudiemi. Din il-folla trid fil-ġurnata li baqa għada u fil-ġurnata tal-elezzjoni kull wieħed u waħda minna jirrispondi għas-sejħa ta' pajjiżna l-ewwel net billi jivvota hu, imma mhux biss, imma billi niżguraw li kull ċittadin Malti jeżerċita id-dritt tiegħu biex naraw Malta tibqa' miexja il qudiem. Grazzi ħafna tal-li ġejtu l-lejla. Grazzi tal-privileġġ illi tani il-Prim Ministru li tajtuni intom b'din il-laqa meraviljuża u naċċertakom li jingħadni nemmen li dan il-partit jista' ta' bilħaq ikompli jmexxi lil pajjiżna biex żgur ikollna futur fis-sod. Grazzi minn qalbi u awguri għar-rebħa li aħna l-koll qed nistennew. Niftakar l-ewwel corner meeting l-indirizzajt fi Pjazza San Franġisk bil-Kirkara. U kellna n-nies għax kellna forsi mal-mitruħ. U issa niġu għaw u naraw dil-folla tan kbira. Naraw kif irnexxielna nipperswadu lill-poplu tagħna kollu li l-Partit Nazzjonalista kien għadu u se jibqa' il-partit li kapaċi jmexxi lil dan il-pajjiż minn rebħa għall-oħra. ħamsin sena li għalija għaddew bħal-laħħat verqa
Għax dak il-50 sena kienu 50 sena ta' attività li ma taqtax tal-Partit Nazzjonalista. Konna nafu fejn rridu mmorru, konna nemnu f'pajjiżna, konna nemnu li pajjiżna. Aċċettajt l-istedina li għamilli il-Prim Ministru Lawrence Gonzi biex illum niġi għal ftit minuti hawn magħkom. Aċċettajt għax irrid għal darb'oħra nirringrazzjakom lilkom il-koll tanżażaħ u oħrajn anzjani bħali li kelli ix-xorti li nibda nkellimhom fisem il-Partit Nazzjonalista xi 52 sena ilu. Seta jagħmel suċċess għalina għal uliedna u llum sodisfatti li dik il-ħolma tagħna qegħdin narawha realtà. Aċċettajt li niġi hawn illejla biex pubblikament ngħid grazzi lill-Prim Ministru Lawrence Gonzi mod partikolari għal 5 snin li għaddew li wettaq qawwa kbira minkejja d-diffikultajiet kbar li kellu ilaqqa wiċċu magħhom u rnexxielu jirbaħhom. Nirringrazzjah għal dawn l-10 snin kważi li issa ilu jmexxi l-partit minn mindu jien tlabtu biex hu isir minn floki il-kap tal-Partit Nazzjonalista. Bibtiegħi nista' nitkellem fuq 50 sena, imma rrid nitkellem fuq illum u m'għandix dubju li bil-gwida ta' Lawrence Gonzi u sħabu pajjiżna għandu qudiemu futur fis-sod. Bibtiegħi, faċli għalija li nħares lura, però kontinwament niftakar li s-suċċess li ksibna għal pajjiżna kien dovut. L-ewwel nett għax il-partit tagħna kien dejjem partit li żamm sod mal-prinċipji tiegħu. Qatt ma konna lesti li nagħmlu l-kompromessi biex nirbħu l-voti, imma hemmilna f'pajjiżna, hemmilna dejjem li s-sewwa jirbaħ żgur, hemmilna dejjem Il-lejla f'dal mument importanti fl-istorja ta' pajjiżna għandi il-privileġġ u għandi il-pjaċir li nistieden biex jindirizzakom il-lejla fuq il-fosos tal-Furjana lil-Ledi Fenech Adami, missier Malta Ewropea, Edi Fenech Adami.
Malti, Maltin u Għawċin.